L-avveniment Science Meets Policy laqqa flimkien partijiet ikkonċernati ewlenin mill-komunità tar-riċerka u x-xjenza ma' dawk li jfasslu politika biex jiddiskutu rwol ċentrali tar-riċerka u l-innovazzjoni fit-tiswir tal-futur ta' pajjiżna. Dan bħala parti mill-konsultazzjoni Viżjoni Malta 2050. B'dan l-avveniment tal-opportunità lir-riċerkaturi u dawk li jfasslu l-politika biex jikkollaboraw u jikkonsultaw flimkien bilan li Malta tibqa' reżiljenti, innovattiva u sostenibbli għal ġenerazzjonijiet futuri. Dr. Jonathan Spiteri mit-tim tal-Viżjoni Malta 2050 ippreżenta l-abbozz ta' din il-viżjoni fejn ta' spjegazzjoni tal-pilastri ewlenin tagħha u spjega rwol lir-riċerka u l-innovazzjoni mistennija taqdif l-istrateġija. Biex nassiguraw li dak li qed isir jiġi l-għonet in partnership ma' minijat jew fl-industrija, jew ma' l-autorità, imma wkoll li jibqa' jirrifletti r-realtajiet ta' dak il-ġurnata. U għalhekk aħna ħankomplu u jiena dejjem nilqa' il-kummenti u nerġgħu insostnu biex kulħadd jipparteċipa fil-konsultazzjoni pubblika. Preżenti għal dan l-avveniment kien hemm is-Segretarju Parlamentari responsabbli mir-riċerka u l-innovazzjoni Kita Zoppartitanti fejn qal li dan l-avveniment jimmarka pass ieħor il quddiem fil-konsultazzjoni li qed issir bħalissa dwar il-viżjoni għal 25 sena li jmiss. Fil-Viżjoni Malta 2050 ir-riċerka u l-innovazzjoni għandha rwol importanti ħafna x'tilab, mhux biss fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku sostenibbli ma anka fejn tidħol il-prosperità ekonomika ta' ċittadini Maltin u Għawċin kif ukoll tan-negozji. Aħna nemmnu bħala gvern bissieħ li permezz tar-riċerka u l-innovazzjoni jista' jkollna ekonomija aħjar fejn tkun iktar produttiva u effiċjenti li fl-aħħar mill-aħħar toffri kwalità tal-ħajja aħjar għaċ-ċittadini Maltin u Għawċin.